għandi 21 sena, nħobb nagħmel ħafna crafts u props. Infatti għandi channel fuq YouTube jismu The Craft Mansion fejn nagħmel daw il-props differenti. Illum li ħanamlu ħanużaw affarijiet riċiklati biex namlu annimal, ħanamlu ħanżir. Mela ħalku għandna bżonn fl-ixkun tal-plastik kbir bħal dan jekk kun tal-ajs tieħjaġ kollu nqattab ikbar. Ħalku għandna wkoll bżonn naqa' magazines jew gazzetti, żewġ tappijiet żgħar bħal huma dawn, kollha u ilma, ħalku għandna bżonn it-toilet paper, pinzell u lapes, masking tape, żeba, imqas, markers u cartoon. L-ewwel pass. Mela ħanibdew billi nagħmlu l-biċċiet li jmorru fuq il-fliskun. Ħanibdew bis-sieq u għandna din il-forma fejn għandna kaxxa u fuq għandna semicircle. U ħanużaw il-cartoon biex nibdew il-bażi. Allura kellna ġob bżonn il-magazines. Mela ħanamlu ħanqtaw biċċa minnhom u ħanibdew nafġuha ħalli inħaxnu s-sieq. Mela, hekk biżejjed. Ħanabdu t-tejp. Uħan waħlu il-magazines mal-kartuna. Uħaldi għanna bżon erba b'kollox, għall-erba saqajn. Issa għan pinġu idna. Mit-taqtawa tiġijek. Jekk ta' tawom qas importanti li kunem madult biex jenkom tużaw l-imqas. Nabdu l-magazzin, nafġuħ, namluħ fil-forma. Issa jkollkom iż-żejjed ħalma wawek, kemm taqtaw iż-żejjed bl-imqas ta'? Magazzin, ħandawru hekk u ħanamlu linja ta' magazzins fuq ġewwa tal-widna. Matawek naqtaw iż-żejjed, tinsewx li kien hemm adult biex jgħinkom taqtaw. U d-nejn għandna bżonn tnejn li huma palitx. Għaddiem ħanibdew hekk ħanamlu bażi billi nafġu biċċa magazzin. Namlu għu forma ta' boċċa. Mbagħad ħan nremblu biċċa aktar tawwa li hija bħal din u ħan waħlu għu fuq. Mbagħad ħan qabdu biċċa magazin oħra, ħan qabdu għu ma' dak li ġa għamilna u ħan dawru għu hekk. Ħajjiġi isu kon. Nremblu u ninnuklawh sakemm jiġi hekk. U għabek għandna id-demb imdawwar f'ma ta' noklu bħal mod-demb ta' ħanżir. It-tieni pass. Issa sirri nwaħħlu l-biċċiet fuq il-fliskun. Mela ħandu bis-sieq. Naqtaw biċċa tape twila. U ħan waħħluha mal-ġenb tal-fliskun. Waħħanna l-ewwel sieq ħan waħlu it-tlieta tal-oħrajn. U issa nistgħu nimxu għall-widnejn. Bl-istess mod, ħan qabdu t-tejp mal-widna u ħan waħluha mal-fliskun fuq quddiem. Ħan għamlu l-widna l-oħra u mbagħad ħan nimxu għad-demb. Mela ħan waħlu t-tejp miegħu nerġgħu u dan imur hawn wara. Issa għall-lajnejn għandna bżonn naqa' tape rqiq. Jiġifieri ma tkunx tape rqiq kemm taqsmu tape hekk min-nofs, attenti mill-imqas. Ħanqbdu tabżajr, ħanagħmlu cross hekk bit-tape u nwaħlu it-tab fuq quddiem. It-tielet pass. Issa wasalna biex niksu il-fliskun u l-magazines. Li ħanamlu ħanħaltu ftit kollha mal-ilma. U kif
kifet taraw jekk m'għandniex dik il-kollha maquda imma jiena aktar isa ilma. Sewa, u li ħanamlu ħanibdew nisbgħu din il-kollha fuq il-plastik u fuq it-tape u l-magazines. U mbagħad ħanqabdu toilet paper bħal dan naqsmu l-biċċiet ferba u ħanibdew nwaħluhom nistgħu anke nagħmluhom tnejn fuq xulxin hekk. Sewa biex ikollna naqtar tissues sodi. Ħanerġgħu nisbgħu fuq it-tissues. A few minutes later. Il-raba pass. Mela, issa wasalna biex nisbgħu il-ħanżir u ħanibdew billi nużaw ir-roża. Issa jiena bħala container użajt tazz tal-yogurt, ġifieri m'hemmx għalfejn qogħod tixtrupellit u affarijiet hekk. Tazz tal-yogurt biżżejjed biex tfgħu ż-żebgħa fiha. Mela, u ħanibdew nisbgħu il-ħanżir. Għanna xaħġa jekk. Għanna ħames kuluri li huma ir-roża tal-ħanżir. U s-saqajn huma kannella ċar. Mbagħad għanna l-parajnejn li huma bojot, għaw ġew għanna roża li huwa skurt u l-imnieħer li huwa da huwa roża aktar ċar. Il-ħames pass. Ser jonqos huwa li nduru daw il-linji b'xi marker u anke nagħmlu nqa' dettalji bil-marker. Ħloqna dan il-ħanżir minn fliexkun tal-plastik, aħna ninsabu ħirqana biex naraw x'annimali nistgħu tikkrejaw intom. Grazzi tal-li segwejtuna.